Il-lista ta' stennija l-pazjenti li qed jistennew trappjant ta' xi organu hija l-itwal li qatt kienet f'dawn l-aħħar snin. Dwar dan tkellimna ma' charge nurse sarin il-unit fl-Isptar Mater Dei u l-koordinatura trappjanti Paul Kallejja li appella biex aktar persuni jirreġistraw bħala donaturi. Kallejja spjegalna kif bħalissa 95 persuna f'pajjiżna qed jistennew kilwa filwaqt li 45 oħra għandhom bżonn trappjant tal-kornea. Dan filwaqt li hemm oħrajn li qed jistennew ukoll li tinbidlilhom qalbhom il-pulmun jew il-fwiet. Malta bħala trappjanti tal-organi fil-preżent qed nagħmlu trappjanti tal-kliwi. Fejn jieħlu tessuti aħna nagħmlu wkoll trappjanti tal-korneas. Dawk il-pazjenti li jkunu morda b'ċertu mart li jirrigwarda trappjant tal-qalb, pulmun jew fwiet, dawk hemm it-trattament tagħhom isir iżmed sqallija fejn hemmhekk hemm sptar speċjalizzat fuq daw it-tip ta' trappjanti u l-pazjenti Maltin imorru hemmhekk. U għannota kif il-lista ta' stennija l-organi ilha takkumula minn żmien il-pandemija. Iżda minkejja li dawn l-operazzjonijiet reġgħu bdew b'mod normali, il-bżonn għad-donazzjonijiet xorta baqa' jiżdied. Sfortunatament meta faqqet il-pandemija fl-2020 ma stajniex nibqgħu nagħmlu daw it-tip ta' operazzjonijiet. Allura id-donaturi li kienet ikonna ma stajniex nutilizzawhom. Nerġa' ngħid sfortunatament għadna ma rkuprajniex bħala numri issa li erġajna bdejna normali. Il-koordinatura trappjanti qal ukoll li l-avvanzi fix-xjenza qed iwasslu biex in-nies jgħixu aktar, allura awtomatikament id-donaturi jonqsu. Meta inti qed tgħix iktar hemm ċertu mart relatat max-xuħija wkoll bħal huwa l-mart tal-qalb, mart tal-kliwi. Ovvjament allura id-domanda fil-waiting list ħatola minħabba dawn iċ-ċirkustanzi. Mill-2016 sal-lum, minn meta saret possibbli li bniedem jirreġistra biex isir donatur tal-organi, irreġistraw madwar 27,000 ċittadin Malti u Awċi. Donatur wieħed jista' jsalva jew itejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' bejn 5 u 6 persuni. Għaldaqstant Kallejja appella l-dialogu aktar miftuħ fuq is-suġġett biex anke minn sitwazzjonijiet xejn sbieħ jiġu salvati il-ħajjiet. Aħna bħala Maltin altruistiċi ħafna inħobbu ngħinu, xi kultant tkun sorpriż inti li f'disgrazzja bħal dik jaslu biex jiġu huma mhux titlobhom inti biex jagħmlu donazzjoni tal-organi. Min jixtieq jirreġistra x-xewqa li jkun donatur tal-organi jista' jagħmel dan fuq is-sit elettroniku organdonation.gov.mt.